Il-Partit Nazzjonalista għadu bla segretarju ġenerali ġdid anke jekk għamel kunsill ġenerali mingħajr ma ħatar din il-kariga importanti fil-partit biex jieħu post Michael Piccinino. Għalet dan il-gazzetta kulħadd fejn innotat kif Piccinino minkejja li rreżenja s'issa baqa' fil-kariga. Dan kif issa minflok Piccinino qed jissemmew id-deputata Awċi Chris Sajt u Trevor De Giorgio. Sajt diġà kien jokkupa din il-kariga iżda kellu jwarrab hekk kif kien inqala l-inkwiet. Minkejja li Sajt kien lil kap Bernard Gregg biex jieħu post Adrian Delija huwa xorta waħda mhuwiex l-ewwel għażla ta' Gregg. Huwa kien tella u tilef kontra Delija għal pożizzjoni ta' kap nazzjonalista wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017. Aktar tard huwa kisra wkoll ma' Bernard Gregg, tant li Gregg ħallih bla portafoll meta kien ħatar ix-Shadow Cabinet. Kawża tal-pressjoni minn nies bħal Beppe Fenek Adami li kienu ħarġu fil-beraħ jgħidu li dan ma kienx floku, Bernard Gregg ġie ordnat irreġġa' d-deċiżjoni lura. Sajt fil-fatt kien sostna kif huwa tħalla barra mix-Shadow Cabinet ta' Gregg għax kien fil-kabinet ta' Gonzi. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lill-Gazzetta kif minkejja li Bernard Gregg rid lil Trevor De Giorgio sabiex jokkupa din il-pożizzjoni, diversi persuni fih dan il-partit qalulu li huwa mhu affidabbli xejn u mhux idonju għas-suppost valuri li ħaddan il-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt l-istess De Giorgio aktar kmieni f'dan ix-xahar kellu jippreżenta programm dwar l-elezzjoni presidenzjali fl-Istati Uniti li spiċċa ma tfaċċax. Bekk issa huwa mistenni li Chris Sajt li għandu l-appoġġ tal-fazzjoni tal-Establishment Nazzjonalista jerġa' jsir Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.